L-elezzjoni interna li ħabbar Lawrence Gonzi l-ħadd li għadda fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qed qajjem diversi mistoqsijiet. Ewlenija fosthom kif il-konferma ta' Gonzi bħala kap tal-partit ser issolvi il-problema fil-Parlament fejn il-Gvern tilef il-maġġoranza fil-vot ta' sfiduċja imressaq mill-Oppożizzjoni. Lanqas il-Ministri, deputati u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ma jafu jwieġbu din id-domanda. Se tbidel din l-elezzjoni fil-Parlament? Għandek komment għaddi? Grazzi. Ministru, din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? Ministru? Buonasera. Din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? M'għandekx tikkommenta ħadd comment. Din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? Ministru, din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? Ma taħsibx qed tisra xejn? Ministru, din l-elezzjoni x'effett għandha fuq il-livell ta' Parlament? Good evening. Ma taħsibx qed tisra xejn? Good evening. Ciao. No comment. Ma taħsibx li ħassira xejn din l-elezzjoni? No comment. Lanqas il-Prim Ministru ma rrid jikkummenta. Prim Ministru, din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? Grazzi. M'għandekx kumment x'għaddi Prim Ministru? Grazzi, m'għandix kummenti. Il-ftit li taw l-opinjoni tagħhom kellhom biss kliem ta' tifħir lejn Lawrence Gonzi. Nagħti l-appoġġ tiegħi lil Lawrence Gonzi, il-kap tal-partit. Skużani. X'effett se jkollha din l-elezzjoni fuq livell ta' Parlament? Naħseb il-Prim Ministru kien ċar ħafna fil-messaġġi li ta' fil-Kunsill Ġenerali. Kompli s-saħħaħ il-partit. Sibx qed issir għal xejn din l-elezzjoni? Din l-elezzjoni hija importanti għax l-importanti huwa li Joseph Muscat jibqa' prattikament Prim Ministru u Lawrence Gonzi jibqa' Prim Ministru. Oħrajn qalu li l-konferma ta' Lawrence Gonzi bħala kap titfa' pressjoni fuq min qed jopponi l-Gvern fil-Parlament, preferenza ċara għal Franco De Bono. Din l-elezzjoni se tbiddel fuq livell ta' Parlament? Livell ta' Parlament naħseb jkun hemm pressjoni fuq min għandu jkollu pressjoni. L-an tagħha huwa li tbiddel finalment, ġifieri hija kontestazzjoni vera fih dan il-Partit Nazzjonalista bħala kap tal-partit. Le, l-ħsieb huwa li nittamaw li twassal għal tibdil. Kien hemm min qal li ser iwieġeb id-domanda wara l-laqgħa tal-Eżekuttiv. Kjoġbok ħan nidħlu ġewwa x'għandna l-laqgħa tal-Eżekuttiv se tibda dalwaqt. Issa naraw niddiskutu l-lejla u nkellmu wara. Ħanidħol għall-laqgħa. Jew x'fadal minna. Sorry. Din l-elezzjoni x'effett għandha fuq livell ta' Parlament? Issa niddeċidu fl-eżekuttiv u nkellmu kol. Taħsibx li ħassir għal xejn? Sorry. Ma taħsibx li ħassir għal xejn? Aħna ma nagħmlu xejn ta' xejn ta'. Imma wara l-laqgħa ma tkellem ħadd. Ministru deċidejtu fuq xi ħaġa. Tajjeb. Bil-Ministru Ostingat jipprova jirredikola s-sitwazzjoni. Għamilna pipi?